jien miegħek. Ejjew inġibu l-bidla ta' dan il-pajjiż li mhux tispiċċa fis-26 ta' Marzu imma l-bidla tibda fis-26 ta' Marzu. Għamlu kuraġġ, jien miegħek għal Malta. Messaġġ b'saħħtu li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza attività politika fil-Mellieħa fejn fost oħrajn ippreżenta l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li permezz tagħha gvern ġdid immexxi minnu se jkun qed inaqqas ir-rata tal-VAT għal 7% għall-istabbilimenti tal-ikel u x-xorb. Huwa tkellem ukoll dwar dak li għaddej fl-Ukrajna u appella lil Robert Abela biex iwaqqaf il-beħ taċ-ċittadinanza lil persuni Russi għalkemm il-Gvern Laburista diġà qal li dan mhux se jsir. Robert Abela diġà kissrilna ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, issa qiegħed jilab mas-sigurtà ta' pajjiżna u hemm bżonn illi dan il-poplu jibgħat messaġġ ċar illi le ma nistgħux inbijaw mhux biss ruħna immissa wkoll is-sigurtà tagħna. Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalista qwiet li jagħti lura s-serq kollu li sar fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Din biss waħda minn 550 proposta li ġew ippreżentati fil-programm elettorali. Ħabtu il-qlub tan-nies u waslulhom il-viżjoni tagħna, imma wkoll waslulhom il-miżuri illi aħna għandna fi pjan konkret għal pajjiżna. Hawnhekk hawn il-fuq minn 700 proposta għax nafu xirridu u nafu wkoll xirridu għax smajnik. Fost oħrajn il-Partit Nazzjonalista fassal numru ta' proposti għas-settur agrikolu ta' pajjiżna sabiex il-bdiewa u s-sajjieda jkunu jistgħu jkomplu jipproduċu l-aħjar prodott lokali. Intant qabel din l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista żar lokalitajiet ta' Ħalkirkop u Ħaddingli fejn kompla jiltaqa' ma' aktar nies u jispjega l-viżjoni tiegħu għal Malta.